Raġel spiċċa l-ħabs wara li f'jum San Valentinu ta' bosta Rigali lil martu li bħalissa għandha ordni ta' protezzjoni fil-konfront tiegħu. Fil-Qorti nstema li 3 jiem wara li r-raġel ta' 57 sena marant il-mara li qed tissepara minn miegħu u ta' numru ta' rigali fosthom par imsielet u ġiżirana huwa ntefa' barra l-bieb ta' dara u beda jħabtilha kontinwament. Riżultat ta' dan il-pulizija marru u ġabruh. Huwa ċaħat li kiser kondizzjonijiet imposti fuqu u baqa' jinżamm arrestat. Colin Galea ta' 28 sena mill-Imsida inżamm arrestat wara li ġimgħa li prova jisraq u aggredixxa xufier ta' karozza tal-linja fi bla tal-Bajda. Il-kaz seħħ fis-sittax ta' frar fil-hdax fil-għaxija. Fil-Qorti ntqal li Galea li jbieħ il-laħam għandu problema ta' droga. Raġel li nstab ħati fuq serq kellu s-sentenza tiegħu ta' 15 sena ħabs mibdula għal waħda ta' probation wara li l-Qorti tal-Appell semet li r-raġel qed iżomm il-bot mid-droga. Sean Mikallef kien instab ħati b'serq aggravat minn stationery fil-Ħamrun. L-imħallef Consuelo Xerri Herrera ordnat probation ta' 3 snin. Khadija Gwed Marokkina ta' 47 sena ingħatat sentenza ta' sena ħabs sospiża għal 2 snin wara li ammettiet li ħebbet tal-uffiċjal tal-pulizija waqt li kienet fis-sakra. L-akkużata li taħdem fi kċina talbet skuża għal dan ir-reat. Hija weħlet ukoll multa ta' 2000 euro. Kaptan ta' bastiment ġie kkundannat sena ħabs sospiżi għal 2 snin wara li ammetta li kellu fil-possess tiegħu arma bla liċenzja meta kienet jistenna għal titjira biex imur lura pajjiżu. Xiobaru dan ta' 52 sena mir-Rumanija qal li ma kienx jaf u d-difiża qalet li fil-waqt li din mhux skuża talbet lil qorti biex tifhem is-sitwazzjoni meta tagħti s-sentenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.